ħaġa sabiħa li qegħdin niċċelebraw il-Francesco Zara fil-post fejn twilet f'din il-komunità ġewwa l-Belt Senglia fejn anka wettaq diversi xogħol fosthom dawn l-erba' pitturi marbutin mal-passjoni imma wkoll hawn xogħlijiet tal-familja tiegħu li l-arkitettura kollha ta' dan l-oratorju. Għandna ħafna iktar xogħlijiet fil-komunità tagħna ġewwa din il-Bażilika fosthom parti mill-Via Sagra, għandna wkoll il-kwadri tal-kor tal-Knisja li għadhom kemm ġew restawrati. Infatti bħalissa ninsabu għaddejjin bir-restawr ta' kull xogħol li għamel Francesco Zara. U għalhekk bħala komunità aħna kburin li din l-esibizzjoni qed issir hawnhekk u qed issir ukoll flimkien ma' Heritage Malta u mal-Muża. Il-wirja hija maqsuma b'5 sezzjonijiet. U permezz ta' dawn il-5 sezzjonijiet insiru nafu aspetti differenti mill-ħajja artistika ta' Francesco Zara. Per eżempju, l-ewwel naraw minn kien u mbagħad niskopru fejn twieled. Kif kienet ħajtu bħala żvilupp artistiku. Kif ukoll insiru nafu minn kien l-ewwel għallim tiegħu tal-pittura li kien Gian Nicola Buħaġar. Naraw xogħol ieħor pereżempju ta' Antoine Favre li kien artist fl-istess żmien, kien ħadem fl-istess żmien ta' Francesco Zara. U mbagħad hemm aspetti oħra ta' ħajtu. U mbagħad hemm xi dokumenti oħrajn illi jirreferu għal kummissjoni li għandha x'taqsam ma' dan l-oratorju vera meravigliuż tal-Santissimo Crucifix, kif ukoll il-pitturi li huma miċ-ċiklu tal-Passjoni ta' Kristu ta' Francesco Zara. Il-Muża ħdejk huwa l-ewwel minn sensiela, mhijiex xi ħaġa ta' darba, imma hija xi ħaġa li beħsibna nkomplu għaddejjin. Il-Muża hija il-Mużew tal-arti għall-komunità u ma jistax ikollok arti għall-komunità jekk ma tersax lejn il-komunità. Il-Muża ħdejk hija waħda minn dawn il-konċetti. Hemm iktar imma din hija l-ewwel waħda minn sensiela. Mhux wirjiet kbar huma wirjiet żgħar però sinifikanti ħafna. Hawnhekk ġejna biex nitkellmu fuq Francesco Zara. Ġejna hawnhekk għax twiletaw u allura niċċelebrawha. U fil-fatt parti mill-isem huwa niċċelebraw lil Francesco Zara. L-aħjar elementi tax-xogħlijiet tiegħu qegħdin hawnhekk nirringrazzjaw anke lill-Kurja li tatna il-wieħed mix-xogħlijiet tiegħu li qegħdin fil-Arċidjoċesi, però mbagħad titqis il-kuntest. Il-kuntest qiegħed f'oratorju fejn mhux biss hawn il-pitturi tiegħu, jiġifieri allura l-wirja ma tistrieħx biss fuq il-pitturi tal-kollezzjoni nazzjonali, imma il-pitturi u li għandna fil-kollezzjoni nazzjonali ingħaqdet ma' dak li hawn f'dal-oratorju u anki se jkollna aċċess għal wara tribuna għal wara l-artal il-Maġġur fejn fil-kor allura hemm żewġ xogħlijiet oħra li huma ta' Francesco Zara.